Tnediet pjattaforma ġdida li se tippermetti faċilità ikbar fin-negozju fil-Borża ta' Malta. Il-pjattaforma bl-isem CC Trader tippermetti live trading, jiġifieri li l-investitur ikun jista' jara eżattament x'qiegħed jiġri. Dan ifisser aċċess għas-suq f'ħin reali fejn tista' tara l-prezzijiet kif ukoll x'hemm offerti għal xiri u beħ u blim prezz u volum. Alan Kuxkieri, kap eżekuttiv ta' Kalamatta Kuxkieri li ħolqot din il-pjattaforma, għalilna li bekk qabel wieħed jitfa' l-offerta tiegħu jara x'qed jiġri. U la darba l-offerta ssir titħaddem mill-ewwel. Hemm servizz ukoll ta' price alerts, jiġifieri il-prezz inti tista' tissettja prezz fuq any share li jkun hemm fuq l-stock exchange u meta jilħaq dak il-prezz li inti tixtieq jafżak through notifications u jibatlek email ukoll. Apparti minn hekk wieħed jista' joħloq watchlist ta' bonds u shares li jkun irid isegwi. Dan kollu b'immedjatezza, iktar informazzjoni u inqas pejjeż. Din is-sistema issa hija maħsuba li se żżid il-volum ta' negozju fuq il-Borża ta' Malta kif stqar magħna Simon Zammit, kap eżekuttiv tal-Borża ta' Malta. Il-għan tagħha huwa li żżid il-likwidità billi qed tqarreb il-trading system illi sissa dejjem kienet magħluqa ġol uffiċini tal-brokers qed toħroġha hemm barra għan-nies interactive u real time, in-nies jistgħu jgħaddu it-trades u l-ordnijiet tagħhom direttament minn fuq l-applikazzjoni u bit-teknoloġija li qed jinvestu fiha nies bħal Kalamatta Kuxkieri. Dan anke b'iktar trasparenza kif informazzjoni li qabel ma kienx disponibbli issa se tkun hemm biex l-investitur jiżen bl-aħjar mod l-investiment tiegħu.